jina Maraja, għandi 11 sena u nejx il-Ħamrun. Noqgħod ma' ommi, missieri u waħti. Jien ħobb ħafna l-żwiemel u volentiera biex ngħinhom. Ta' żwiemel morru ħafna camping, sajtu għajtu fiħa. U minn hemmhekk sirt inħobb ħafna żwiemel u sirt immur kważi kuljum hemmhekk, jiġifieri meta kont laqt 10 kont saqsejt lill-mammi biex immur nibda nħossib iż-żwiemel u hekk. Maraja l-karattru tagħha sabiħ ħafna, determinata jekk tittamel xi ħaġa tagħmilha. Peress li l-ewwel darba li ħanamel The Voice nixtieq li nħu esperjenza sabiħa u nipprova nħu pjaċir. Ħu pjaċir, din hija esperjenza sabiħa, għati pjaċir, minnet jisimak. Illi nipprepara ħafna biex nkanta u nħossni tajba ġibiri jekk b'kollox. Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life. Għandi 12 sena. Mara, jien naħseb li ħassitek ftit eċitata. Jista' kont naqra eċitata? Ija, ija. Ħassita, ħassita fik. Nemmen li naħseb li kieku titrenja ftit iktar u taħdem ftit iktar fuq il-kontroll tal-eħnek u issaħħaħ partijiet fl-eħnek fejn tħossok naqra shaky. Nemmen li b'dak il-naqra ħidma tiġi ħafna u ħafna ħafna ħjar. Grazzi. Ħadd gost tura tkanta? Ija, ħadd gost. Tajjeb, dak l-għawġ li kantajt fuq palkek qabel jew? Qatt ma kantajt hekk. U din daqshekk nies jew? Le, ħafna nies qatt ma kantajt. Dan waqt jasru sabiħ ħafna. Imma kull darba li nkanta hawnhekk kważi u kultant da xej intimidating, da xej tal-biz, għax nis qegħdin madwarek kull imkien. Tajjeb ġifieri nifhmu li tkun ftit eċitata. Għan ovvjament ikun qed nisimgħu il-vuċi biss. Tajjeb ġifieri kultant l-eċitament jinħass fil-vuċi, imma meta narak hekk ngħid skina fih eċitata. Imma minkejja l-eċitament naħseb li kantajt tajjeb ħafna ħafna. Tajjeb jien naħseb li daqsxejn iktar konfidenza mhux naħseb għandi ċerta għax il-vuċi hemmhekk qiegħda u kantajt song li mhijiex faċli laqas. Naħseb li shows bħal dan esperjenzi bħal tal-lum tajjeb għandhom jgħinuk biex tkompli tiżviluppa, tkompli trabdi dik il-konfidenza tiegħek. Brava.
You did a very good job. U jidispjaċini li madorċ, mux għax moġofnix, għanzi tajba. U tajba ħafna u għonnajlek. U ma taqtax qalbek u zaħħa bħal opportunità li taf li next time you're gonna do twice as big. Looking forward to sharing around.